Naħseb li jekk hawn xi ħaġa li jrid kulħadd huwa bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Bilanċ bejn min qed jaqla ħafna u min mhux ilaħħaq mal-ħajja. Bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku u r-ruħ soċjali. Bilanċ li ħalli lilna l-koll ngħixu ħajja aħjar imma jibżgħu wkoll għal ġenerazzjonijiet ta' għada. Dan il-bilanċ illum huwa nieqes. Dan il-bilanċ ma jeżistix. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqt konferenzi tal-aħbarijiet wara li fil-Parlament tar risposta tiegħu għall-baġit. Il-bilanċ li huwa essenzjali għal-ħajja, il-bilanċ li huwa essenzjali għal-familji, il-bilanċ li huwa essenzjali għal-negozju, il-bilanċ li huwa essenzjali għal dak kollu li niddeċidu dwaru. U għandna l-abbiltà illi nilħu dan il-bilanċ. Ma dan il-gvern li ma jridx pjana fit-tul, ma jridx imqar jipprova illi joħloq dan il-bilanċ illi anke aħna fid-dokument li preżentajna bħala pre-budget document insistejna tant għalih. Adrian Delija qal li fil-waqt il-Ministru tal-Finanzi qal li pajjiżna qed jaffaċċja sfidi huwa naqas milli jsemmi x'inhuma dawn l-isfidi u allura x'rimedji hemm għalihom. Min-naħa tagħha l-Oppożizzjoni mhux biss qed tidentifika l-isfidi imma qiegħda toħroġ ukoll bi proposti għal ġid tal-poplu Malti. Dokument li jisħaq fuq il-bżonn ta' bilanċ u sostenibilità. Il-gvern li jilmenta li l-Oppożizzjoni kien jilmenta li hija waħda negattiva meta kienet propożittiva u preżentat ruħha proposti ċari konkreti, il-gvern rimieħ u għalli li daw ma jiswew xej, u allora injora dawk li huma proposti li jistgħu jkunu ta' fejda l-pajjiż għaċ-ċittadini tagħna anka b'kontribut mill-Oppożizzjoni. Adrian Delija semma l-faqar f'pajjiżna li qiegħed jiżdied u kif il-gvern qiegħed jonqos milli jinvesti bis-serjetà fl-edukazzjoni u l-edukaturi. Dawn huma fost snejn mill-ħafna wedi li kiser il-Gvern Laburista. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għadda l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna. Pajjiż fejn kulħadd ikollu saqaf fuq rasu, fejn jgħod xtaf u mhux lil min taf, fejn kulħadd iħossu gburi li huwa Malti. Lest li naħdmu flimkien mal-gvern b'umiltà kbira bir-riżorsi limitati tagħna imma fiduċja b'tama li dak li l-gvern qed jaħbi mill-poplu aħna nurulu, il-kritika li nagħmlu mhix biss għax obbligati li nikkritika u ma x'nemmnu li dik il-kritika tista' tkun ta' fejda għal Maltin u Lawċin, imma fuq kollox nemmnu li pajjiżna jixraqlu aħjar.